Inselmilkom nilqakom għall-ikla tajba illum jgħaj għandi l-Evelyn Salivella Rosa. Kif inti? All right. Ħad gosti li għacċettajt l-istedina. Jina ħad gosti istedintni, ħafna. U kena ħafna mistoqsijiet meta għadni l-om il-ħalli konna manna l-Evelyn fuq il-pagġna ta' Facebook tagħna. Jina najt it-tal-ispettaturi. Le, għattilom xtixu u tkunu ta' dwar Evelyn. U l-maġġoranza tal-mistoqsijiet kienu rigward il-wilt tijak, il-wilt. Baby Jamie. Iva. L-esperienza tijak tawom u kif tlaħħaq mal-produzzjonijiet li għandek, mal-motherhood u mal-affarijiet ta' darax, ovvjament, kollox irrid ikun. Jamie ġi wara 14 sena, għalija don, rigal minn Alla. U malli ġi Jamie ħajti imbidlet kompletament. Ma nafx, xi esperjenza li meta jena kelli l-Jamie dort fuq il-mama tiegħi għattila issa naf kemm tħobbni int. Għax kontet ta' esperienza li mħabba ta' Eżatt, mħabba ta' bżajt ħafna fil-bidu, bżajt. Niftakar, konna morna naqra vakanza zaħira jek ta' 5 tijiem, 6 tijiem. Kont għadek pregnant? Le, Jamie kellu xi 3 months dak iż-żmien. Okay, all right. Ma kont nibza, overprotection. Kont inqum xi 20 darba bil-lejl biex nara jekk qed jieħu nifs. All right. U qed ngħidlek dal-baby tal-ġen, l-isbaħ ħaġa li qaġrat li f'ħajti. U meta sir taf l-ek, meta sir taf, xtaqt tkun taf l-ewwel qed jekkux boy jew girl? Iva, mill-ewwel fil-fatt il-professur qatlat trid nkun naf x'intaf għajdli, qabadu għajdli. Għaliex rid nibni relazzjoni miegħu mill-ewwel il-Jamie. U kont naf li jew jekk boy Jamie jew jekk girl Jamie Don. Allura. Jamie hemmhekk kien. Jamie dejjem hemm kien. U għajnuni n-nepotijiet tiegħi Megan u Gabriel biex nażel li sema tulhom ismażlu li sem intom sabiħ hekk. U ma Jamie. U Jamie. U ġobni ħafna. Kif inlaħħaq? Ngħidlek il-verità llum il-ġurnata diffiċli tlaħħaq meta jkollok tarbija ovvjament u jkollok full-time job u tiegħi il-full-time job huwa full-time job. Inlaħħaq għax għandi nisma' dwari bħal ovvjament Adrian, bħal il-kollega tiegħi Michael u l-mara tiegħu Rose, Vella Haber li jgħinuni ħafna, u mbagħad top of the list il-mama tiegħi u Joyce, il-mama ta' Adrian, li ovvjament jgħinuk ħafna. Qed jgħinuni ħafna. Innanniet. Il-mama ta' Adrian x'nanna, il-mama Megs. U Joyce laqqas nanna Joyce. Okay. Kulħadd bismu. Il-modern grandparents. U l-papa tiegħi iġġennen fuqu, iġġennen. Il-mama tgħidli qatt ma kien miegħek il-papa miegħu biss. U issa ovvjament naf illi ovvjament issib ħafna ħin quality time miegħu huwa importanti. Waqt li nkunu qegħdin nikdbu ovvjament diffiċli tikteb waqt li jkun hemm Jamie ovvjament. Imma dejjem kemm għandu żmien issa? Issa sena u 4 xhur. Sena u 4 xhur. Insomma ħdejna jew jikrolja mal-art allura bikip ngħidhom hemm jew nkella fil-playpay u joqgħod idur madwarna bil-walker. Issa ovvjament ħerqan biex f'xi wieħed mill-produzzjonijiet tagħkom ikun ħasem ta' biċċa żgħira. All right. Nimmaġina li l-qudiem ikollu parti main part bil-mama u l-papa. Kif huma? Jiena ħlift, għax il-mama dejjem hekk rabbitni, jiena ħlift li lil-Jamie mu ħanajdlu qatt ma ħanajdlu x'għandu jagħmel. Tittiġi minnu. Tittiġi minnu. Imma jekk jgħidli ma irrid parti u mbagħad tiktiblu main part. All right. Kapix? M'għandix dubju. Kapix? Imma jekk qabel ma jgħidli hu jew isaqsini hu. Tajjeb. Asrit. Naqbel miegħek, Għax ma tix timponi fuq li jkun persona pubblika fil-verità. Il-ħajja mimlija pressures illum. Wisq pressures, allura let's reduce them a bit. Hawnhekk għandi l-menju tal-aroma. Yes. U hemmhekk titażel 6 platti u hemm mistoqsija bbinata ma' kull platt. Il-ħin telaq, ġreżel l-ewwel platt u l-mistoqsija dwar Malta jew affarijiet Maltin. L-ewwel platt se jkun ta' dati ma nafhomx jien. U le forsi ma jiġux issa naraw skonx. Okej, l-aroma. L-aroma, mela. Il-platt abbinat ma' dak il-mistoqsija abbinata ma' dak il-platt, mela. Faċli, kompli dan il-qawl Malti. Ġili jużawh mi għajda. Awwissu ix-xemx taħar u Awwissu x-xemx taħar u x-xita tmissu. X-xita tmissu, tajjeb. L-ewwel platt ġewwa, tajjeb. It-tieni platt se jkun tiegħek. Qed tara, ma kellekx data, ħa naraw. Issa jekk tiġini data, forget it. Għalejja.
mbagħad forsi jkollok il-multiple choice. Ok, Kids Corner, starter, xi xoħra minn hawn. Kids Corner. Kids Corner, ok. Homemade chicken strips and chips. Alright, tajjeb, mela, mill-Kids Corner. L-ewwel darba li għatinna mill-Kids Corner. Tajjeb, mela, mistoqsija binata ma' dak il-flat, x'kien jisimha l-attriċi li kienet tinterpreta il-parti ta' ġoma f'baħar wieħed? L-attriċi prinċipali l-umma dixmana. Mind block. Ġemma Portell. Brava. Alright, Ġemma Portell. Tiġrili, di tiġrili ħafna, unkun naf u l-isem nibdajt. U għandi wicċa u di majnejjek. Normali, ma tajta. Plattieħor, xe tażel? Tilet platt. Ok, pot of mussels. Alright, tajja, pot of mussels. Aj, mama, mela. Data. Xit tfisser il-kelma Maltija antika barba? Barba, papa. Le barba is barba, all right. Ħantik option imma. Ok. Mela, barba tfisser kuġin? Kuġin, no. Siju, tajba, Jew kunjatu kon se ngħidlek it-siju, barba t-siju. Għax użajni dik il-kelma nkollu f'Zafira. Għax kienu jiżawha ħafna fl-antik. Alright. Barba żiż. Ma l-ewwel kont tafa, tajjeb, plattieħor se tażel. Jisibtek mhux tagħha barba diffiċli. Mela, ok, Maltese platter. Maltese platter. U fil-fatt il-Maltese platter ħalli joħodna ħaddingli. Ok. Kemm il-popolazzjoni f'ħaddingli u għandek option. 1100, 2500 jew 3600. Mela. Ma tantx, ħaddingli ma tantx hemm massa żdiedu djar ħafna. Bnew. 1100, 2500. 2500. Le. L-aħħar waħda. 3600. Qed ħabnu ħafna issa. All right. Oh well, doesn't matter. Le. Ejja, mhux daqshekk ħażin sejrin ejja. Le, il-plattieħor, għażel plattieħor. Ma nafx fejn wasalt. U hija ravioli rabbit. Tajjeb. Għandi Mela ravioli rabbit. Tara, di għandek ma jimpurtax. Kenna daqxej accident żgħir. L-ewwel ma waqgħetx it-tazzajn. Normalment huwa għat-tazzajn. Mela, ma ravioli rabbit il-mistoqsija binata hija fejn hemm raħal bl-isem ta' Malta ukoll. Fejn hemm raħal? Fejn hemm post bl-isem ta' Malta ukoll. Ġo l-Awstralja, ġo l-Kanada, jew fi New York fl-Amerika. Malta. Hemm post jismu Malta. Ġo l-Awstralja, ġo l-Kanada, jew fi New York l-Amerika. New York l-Amerika. Ekku. Yes. Fi New York l-Amerika fil-fatt hemm ukoll Malta. Ħalli ninżlu għax fuq daqsxejn il-menju ma jimpurtax. L-aħħar mistoqsija. L-aħħar platt li ħalli tażel inti u naraw x'mistoqsija hemm abbinata miegħu. Angus beef, Australian ribeye, please. Okay. 400 grams, eh? Tajjeb, mela. U l-mistoqsija binata ma dak il-platt, flima sena irbaħna l-ewwel darba il-Junior Eurovision u bliema kanzunetta. Ok. Mela, flima sena, mela. Ma doffi, sena naqra. Mela, aħna qegħdin 2016. 16, issa. Is-sena l-oħra irbaħniha ma mhux l-ewwel darba. 2015. Le. Wait, 2016, 15, 14, 2014. Issa qabel le. Mela, is-sena l-oħra irbaħnieħ. Issa, dak kien it-tieni darba l-Junior hija. Ta' qabel ma rbaħnieħx għax sar Malta. Mela? Yes, of course. Okay, mela 2013 dak. 2013. Kemm ilu diġà diġà ġew 3 snin. Il-kanzunetta ta' uff. Il-bidu. The Start. Brava. Tajjeb, mela. Mistoqsija waħda biss tiġifieri minn 6 platti għandek 5. Tajjeb ħafna. Tajjeb. Jiena nixtieq nirringrazzjak, nixtieq minn qalbi nawguralek. Issa ġejjin il-festi, nawguralek il-miliet u s-sena tajba lilek it-tim kollu tal-produzzjonijiet kollha l-familja tiegħek. Nixtieq ngħid hello lil kulħadd l-atturi tagħna kollha. Vera, jihdu paċenzja bina. Jena nitkellem ħafna mal-atturi, ovvjament għax inġibuhom sibtek, u kollha jitkellmu, ġifieri kollha jfaħruk ħafna l-verità. Jihdu pjaċir. Ġifieri, ovvjament inti tajthom l-opportunità. Huma jagħtuna ħafna mill-ħin tagħhom. U aħna nippruvaw nikbulhom naqra skript li ħaqhom. Tajjeb, jiena nawguralek. Għax it-telespettaturi jekk ħaqhom. Drama tajba, atturi sbieħ tajbi.
U għara ġurnata xogħol jiena kien qed nistenna li nara drama tajbu hemm xek. Ħaqqhom in-nies. Grazzi. U vera, thank you lill-sponsors kollha tagħna. Mhux tagħna ta' kulħadd. Ta' kulħadd. Ta' kulħadd. F'dan il-qasam importanti li jgħinu il-prodott Malti ma jkunx hekk. Jiena nixtieq nirringrazzjak lilkom li qegħdin issegwu Sibtek u wibqgħu hemmhekk għaliex dalwaqt ħalli naraw ukoll il-VIP House. Illum jiena mort fid-dar il-ġdida ta' Tiziana Calleja. Kif tafu l-kantanta u attriċi Tiziana Calleja iżżewġet dan is-sajf u marret toqgħod fid-dar il-ġdida tagħha marra ġel tagħha Clayton u jiena la għandha dar ġdida kelli kurzita mmur nara daqsxejn kif u fejtejx u ħanwasilkom il-VIP House ta' Tiziana Calleja minn hawn u ftit ieħor ibqgħu magħna.